bro, jena kif nħares lej Kira. Kisni nistajela Snow White, bro. U terġa' tagħmel li Sander nofs xara fidejja jiġi Sander. Jake, all right, Jake. Oh, bro, Bro, mux narak, bro. Ija, il-kamera ma saġa nizlu għak tal-isfer, ġifi t-ġebbef titint. Zom, Ġerani, bro. Ġibġa, banketta jew ek, Kek tajjeb. fuq banketta, all right, tajjeb. Bro. Et naraw kissa. Isma, li mi type tijak inti? Tijaj, bro, blond. Ma Kira brunett. Mela brunette. Ma blond jew brunett? Jenna, bro, jena kif nħares lej Kira. Kisni nistajela Snow White, bro. Ifem, jek hija Snow White, mela l-ur inti tiġi. Ħalli, ħjar nalqu għaw, naħseb, nalqu għaw. Ciao. Jiddispjaċini, kemm qed jiddispjaċini. Wileni, all right. Qed nivvajbja, siżil. Għalxiex kon, għadek kifet, qed jiddispjaċi ka xaħat. Dispjaċuta għal Alessandro, imma aħna l-qrima ma jgħidux li aħna tajbin sa nofsinhar. Ta' tant kien paċoċċu li laqqas salaċna ma kien iti. Għafissa madu xemmejja. Isma, inti kien se jkollok xi tajt ma Kira. Titorqataw jaqaw. Titorqat bejnietna. All right. U terġa' tagħmel li Sander nofs xara fidejja jiġi Sander. Ifem, mhux sabiħ, xina li u tiegħek mhux sabiħ li jkollok xi ħadd bejnek u bejn l-aver tiegħek. Żgur li u tiegħi Sander. Tannejku, San, tannejku. Ekku. Isma, mhux jażlitu żgħir, mhux fejra żgħar. Taħseb għalek, u x'għamiltilha? Għattejtila Sander jien naf minn xi ġbati u ħadd l-ħudi r-rob ta' tieħdu. Ara, tawla, ċaw Ilenia. Dan huwa Love Island u iktar ma neħtlu fil-font Love Island issa l-parteċipanti qegħdin jikxfu snienhom. Nera kellila bistina barrajax għan snien ħanina. Ġmiel. Yes, snina ħelwin u bol, U ħanitkellmu fuq Kion. ċamil. Taf kemmu fissat fuq xahru. U waħroġ il-ħaġeb, sinjuri, waqt xandira minnhom li l-Kion ħarġitlu nokla. Tannej, bro, tannej. Vejja, toqx tagħmel hekk. Kif qed nagħmel, bro? Xarri tajbajda, għax ħarġet li nokla u ġabuni on air, bro, taf kemm nitannejk il-ħaġa se toqgħu liw. Uwej, vejja, toqx ġib id-dinja fit-tarf. Mhux ġibha fit-tarf, onestament, bro, jiena l-affarijiet mhux hekk jagħmlu l-affarijiet. Rajt kif tammajtulu l-ġelat il-ġek? X'fettilek hemm? Kemm tħadd, bro, kemm tħadd. Tajbeda xarri, mela taf għalfejn għallajtulu l-ġelat, inti ġelat x'tagħmillu? Mhux tilaqgħu. Eżatt, bro, l-qattawla idaqsu għażaw. F'postu kien. Tajbu xarri, ma toġrob. U kol fuq Love Island il-boys bdew juru li xulxin kemm huma boys meta għadu jabżu fuq xulxin. U issa naqdu mal-parteċipanti tagħna li wkoll qegħdin fid-dar li sibna għalihom ħanaraw huma jurunix kemm huma rġiel. Għammenin! Aħna l-boys hekk nagħmlu. Sibtu xaħta fali ġakketta fuq dak is-suf kollu. X'aħna nagħmlu pasej! Torri fuq torri! Ara ġej il-pasej! Maħi, nispera li ma ġara xejn gravi, qed jgħidulna wkoll jekk ħassejtu xi ħaġa żgħira mid-dar. Żiża. Żiża mmarkat 7 fuq l-iskala riħsir. 7, fimni fih. Imma kollox jinsab tajjeb. Kulħadd għadu ħaj, ħalmi ħajja l-lingwa Maltija. U grazzi anke għal parteċipanti bravi li għandna fid-dar tal-Love Island qed jgħalmuna kliem ġdid. Kliem illi qed jiġi imwielet ta' Stupid Baby vera ma qed jiġi mwielet ġewwa id-dar ġewwa l-villa tal-Fejn. U aħna proprju ħanibatu lill-għalliem tal-Malti sabiex jgħallem il-Maltin kif jikkonjugaw u jużaw
dawn il-klim ġodda li tjoġu bid-dar. Good evening. Yo, good evening. Kif intom jena il-teacher u l-lum għandur dawra unek bir-kirkara. Ħalli forsi nibdaw napprezzaw il-klim li qed jagħmlu fil-Malti it-tim ta' Love Island. Illum l-ewwel kelma li ħan iddiskutu hija di nivvajbja. Ħanaraw jekk in-nies jafux biha jew le. Tlaqna. Qed taraħ Love Island. Ejwa, hej, turma barra. Mela supposta fadi, xieġifieri meta ngħidu tivvajbja. Tiffar brajta, ndaħħal. Le! X'qed ngħidu? Nivvajbja ġieli, isma' jbiha l-kelma nivvajbja. Le. Le. Kostrina ignoranti hawn. Tivvajbja, int għandek partner. Le. Dab tivvajbja meta tara partner joxbok. Tibda sek turih, kif turih li joxbok? Ninta sejra jek. Taraħ Love Island. Yes. Mela supposta fadi, aqra li naqad il-kelma. Nivvajpja. Innof. Tittivvajbja. Ma nofx, ma nofx. Ma jessra pur id-dar, ivvajbja l naqa. All right, nivvajpja. Nivvajbja, xieġifieri tivvajbja? Titċaqla. Le, ħasra. Ta' jien nivvajbja. Jien nivvajbja. Inti vajbja. Inti vajbja. U jivvajbja. U jivvajbja. U ma jivvajbjaw. U ma jivvajbjaw. Intom. Intom. Tivvajbjaw. Tivvajbjaw. Mela, għarrepeti wara, jiena Jiena. ma nivvajbjax. Ma nivvajpja. Dasek, thank you, xkembri. Ma Go. xejrik, Eh? Xi safra? Le, safra, Le. ma għax tafa, ejja, imxi lem, ejja, xkembri. Talet miegħi ukoll. Ejja, xkembri, mor kompli. U dak kien la silent tal-lum. Fakrukom għada ikun hemm episodju ieħor, għamlu like, subscribe, share u morru għajdu n-nies u waslu l-kelma. Issa, l-lum u kol tistaw tirpu rigal billi taqtaw minn qal dan il-klim meqjus ħafna. Herna. We do not own anyone and nobody owns us. Min daħsu li għana. Xiz tajt. U għahna xqadna tajba għaraw l-sponsors kolla u tkunu tafu minn ħala. We have to keep an open mind because we do not own anyone and nobody owns us. 100%. So we can do whatever the hell we want at this point.